Evidenti s-sodisfazzjon u s-sinjal ta' kburija fuq wiċċ il-qraba u 12 membru tal-Forzi Armati ta' Malta li wettqu operazzjoni kontra il-piraterija. Waqt ċerimonja l-ħamis filgħodu ma nataw medalja ta' onur. Matul spikkat is-serjetà li jitlob is-servizz militari. 3 mis-soldati li nataw onur huma mir-Rapid Deployment Team tal-Iskwadra Marittima u d-9 l-oħra mis-Special Duties tal-First Regiment. Is-soldati Maltin kienu ilhom mill-aħħar ta' Ottubru fuq missjoni tal-Unjoni Ewropea biex jipproteġu l-ibħra tas-Somalja mill-attakki tal-pirati. Jispjegaw lil One News fiex kienet tikkonsisti l-ħidma tagħhom. It-tret kienet qawwija ħafna fuq il-post kien dak li kien u bdejna nistennew kull tip ta' avventura jekk seħelek. Bħal operazzjoni naħseb li kienet ta' suċċess kbir kemm għalija personalment u anke l-Armata Maltija, provajna li aħna kapaċi naħdmu bħal kull armi oħra fid-dinja. Nifhem mhux ħadd ħodha tajjeb mill-ewwel, imma kemm jista' jkun tipprova tissapportjah, tagħmellu kuraġġ. Matul l-operazzjoni ma naqsitx l-ansjetà imma wkoll l-appoġġ tal-qraba. Il-Brigadier Martin Xwierev faħħar ix-xogħol tas-soldati Maltin u saħaq li l-Forzi Armati ta' pajjiżna bħalissa tiservu fil-Libja, l-Uganda u l-Ġorġja fost l-oħrajn. Iċ-ċerimonja saret abbord il-bastiment Zuiderkraus l-intuża għall-operazzjoni. Dan se jħalli Malta lejn l-Olanda għall-aħħar vjaġġ tiegħu qabel jiġi skrepjat.